L-2018 kienet sena rekord f'kull aspett tad-dipartiment tad-droga f'pajjiżna. L-operazzjoni ta' dwana fil-Port Ħieles li bdiet nhar it-Tlieta u baqgħet għaddejja sa kmieni il-ħamis filgħodu, ir-riżultat f'qabda ta' 5,020 kilo reżina tal-kannabis. Id-droga nstabet moħbija f'container li oriġina mill-port tal-Ġeżiras u stmat li d-droga għandha valur fis-suq ta' madwar 7,450,000 euro u kienet destinata għal għand kumpanija reġistrata f'Malta. Id-droga kienet moħbija f'rollijiet ta' plastiku ħxon użat fl-agrikoltura. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat Rachel Montebello li qed tkun assistita mill-Pulizija ta' kontra d-droga kif ukoll minn esperti forensiċi. Din is-sena biss id-dwana għamlet l-akbar sejba ta' droga f'Settembru, 11,000 kilo kannabis moħbija f'żewġ containers li waslu minn Damasku. Barra minn hekk sabu 150 kg kannabis moħbija taħt container fil-Port Ħieles f'Jannar, 100 kg kokaina fi Frar, 44 kg kokaina oħra f'container f'Novembru, 10 kg kannabis moħbija f'karozza ġejja minn Sqallija u 5 kg kannabis u 2 kg eroina moħbija f'bagalja ta' passiġġier li kien għadu kemm wasal mill-Portugal f'Ottubru.